Il-ministru Giorgio Policino johroċon u biex jaqbes għal Spiteri Gingel. David Spiteri Gingel kien ċermen tal-Komitat tal-Azra li ħad-deċizjoni li l-proġett tal-estensjoni tal-Power Station tal -dell tal ta' Dellimara jiena il l bwsc Minnaħa taħħa l-BWSC qabdet l-kumpanija Vassallo Builders tal-bena fattur tal partijit Nazjonalista Zaren Vassallo biex dan jibni din il-Power Station b'valur ta' 200 miljon euro. Illum Spiteri Ginger jgħati tħallas għal konsulenza li qed jagħti lil Vassallo. Spiteri Ginger kien ukoll tal komitat tat tibdir tal-Klima li ma' kumitat għamel u fuq il-liġi tal-emissjonijiet. Bidla fil-liġi li skont l-Unjoni Ewropea iffavorixxiet lil BWSC fl-għażla tat-tender. Kommentatur indipendenti anki dawk b'xaqliba nazzjonalista qalu il l-każ ta' David Spiteri Ginger iqajjem suspetti ta' konflitti ta' interess. Imma l-Ministru Giorgio Policino Is-suspetti u biss assassinju tal-karattru. Il-Ministru Pulocino jikkonkludi li dan huwa biss eżerċizzju ta' bullying mill-Partit Bursta.